Il-kap tal-operat fl-Aġenzija Servizzi Korrettivi Etienne Scicluna xehed li skattat investigazzjoni interna meta waqt żjara l-ħabs minn Marisa Gallo lejn l-aħħar tas-sena l-oħra instab fuqha pregnancy test meta kienet qed iżżur il-ħabs li sieb tagħha intanti. Fuq il-pedana tax-xhieda l-Kurunell Scicluna qal li wara li ġew mitkellma l-uffiċjali korrettivi kien stabbilit li ma setax kien hemm kuntatt sesswali bejn Tanti u Gallo. Min telefonati li beda jagħmel Tanti l-awtoritajiet tal-ħabs indunaw li seta' kien hemm nies minn barra l-ħabs li kienu involuti. Hawnhekk il-Kurunell Scicluna xehed li f'Mejju l-awtoritajiet tal-ħabs għarfu lill-Pulizija dwar il-każ u tawhom recordings kollha ta' Tanti biex jinvestigaw. Spjega li minn telefonati ta' Tanti riżulta li xi nies anke fil-ħabs kienu jafu dwar il-każ waqt li oħrajn minn barra l-ħabs kienu involuti. Hawnhekk il-Kurunell Scicluna spjega li suspetti waqgħu fuq it-tabib Christopher Cremona u l-infermiera Doris Spiteri li kienu jaħdmu fiċ-ċentru mediku tal-ħabs. Ikkonferma li l-proċeduri interni kontra Dr. Cremona għadhom għaddejjin. Bil-banda l-oħra l-infermiera mettiet l-allegazzjonijiet li saru kontrija. Xed ukoll kummissarju għall-ħarsien u l-iżvilupp tal-priġunieri Steve Libreri huwa xed fost l-oħrajn il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Protezzjoni tal-Embrjuni kienet infurmata li Tanti ma kienx eliġibbli għall-proċedura tal-IVF.